Is-sena li għaddiet pajjiżna kellu l-akbar tkabbir ekonomiku dan filwaqt li skont it-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea din is-sena u anke s-sena d-dieħla se jerġa' jkollu l-aqwa tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea u l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Dan kien il-messaġġ ewlieni waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista indirizzata mid-deputat Laburista Alex Muscat u l-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Stephen Lul fejn innotaw kif fi żmien gvernijiet nazzjonalisti il-Kummissjoni Ewropea kienet bassar deficit wara ieħor fl-ekonomija ta' pajjiżna. L-istess Partit Nazzjonalista li llum ħareġ għat-tabla ħabel kontra l-istabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija, il-fuels u l-ikel u l-kieku l-gvern adotta dik l-istrateġija, riperkussjonijiet fuq il-familji u n-negozji ta' pajjiżna kienu se jkunu koroħ ħafna. Muscat u Lul saħqu wkoll kif l-istabbiltà li qed jagħti l-Gvern Malti fejn jidħlu kontijiet tal-enerġija ħallit il-frott. Fil-fatt illum waqt li fil-pajjiżi ta' madwarna qed iħallsu kontijiet li huma 40% ogħla minn 10 snin ilu, hawn Malta qed inħallsu prezz li huwa 25% orħos. Id-deputat Alex Muscat innota kif li fil-waqt li madwar id-dinja l-prospetti ekonomiċi qegħdin dejjem imorru għall-ar, f'pajjiżna l-Gvern mhux biss m'adottax politika ta' awsterità, iżda kiseb l-aqwa riżultati ekonomiċi possibbli anke aħjar minn dawk imbassrin preċedentament. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea huwa ċertifikat ieħor ta' tmexxija tajba ta' din l-amministrazzjoni. Qed nirreġistraw l-aqwa tkabbir ekonomiku, rekord fejn jirrigwardja l-qatt u rekord f'dak li għandu x'aqsam ma' ħolqien ta' impjiegi ġodda. Deficit illi fost l-aktar illi qed jonqos u inflazzjoni illi nieżla lejn 2%. Stephen Lul sostna li kieku pajjiżna mexa kif ried il-Partit Nazzjonalista li jekk jola xi ħaġa barra tola Malta, l-andament ekonomiku ta' pajjiżna kien ikun għal kollox differenti milli hu. U għalhekk fit-8 ta' Ġunju għandna bżonn neleġġu politiċi li jemmnu f'din il-politika ekonomika progressiva li tara li toħloq il-ġid minkejja l-isfidi kollha li nistgħu naffaċċjaw. Ekonomija progressiva li tara li dak il-ġid mbagħad li jiġi krejat jitqassam man-nies. Ekonomija progressiva li tara li l-gvern jieħu fuqu il-pis finanzjarju ta' sfidi internazzjonali. Dan sabiex nipproteġu lin-negozji u fuq kollox inwiesnu il-familji Għawċin u Maltin.